Bħallum sena l-Papa Benedittu 16 kien assigura lil vittmi li se jagħmel dak kollu possibbli sabiex isir ġustizzja ma' min wettaq l-abuż sesswali. L-ewwel pass kellu jkun li l-Knisja Maltija tressaq il-każ quddiem it-Tribunal f'Ruma, imma teżisti l-possibilità li dan ma jseħħ qatt. Kelliem mal-Kurja ta' Malta qal lil One News li l-Kongregazzjoni għad-Dottrina tal-Fidi ħatret wieħed mill-imħalfin tat-Tribunal Metropolitan sabiex jisegwixxi l-proċess penali skont il-liġi kanonika 1720. Din il-liġi kanonika titkellem dwar id-dritt ta' isqof li jevita milli jidħol fi proċess billi jħalli l-proċeduri ċivili u kriminali jimxu għal rashom u l-Knisja ma tidħolx fihom. Fi kliem sempliċi, il-każ ta' abbuż sesswali jista' jimxi mingħajr ma jinħoloq tribunal apposta jekk l-Arċisqof iħoss li dan huwa l-każ. One News tkellem ma' tlieta mill-vittmi fejn esprimew id-diżappunt tagħhom dwar kif tmexxa l-każ wara l-laqgħa li kellhom mal-Papa sena ilu. Jiena tkellimt mal-Isqof, kont iltqajt magħhom u li ħajjoħdu xi passi fuq daw il-qassisin, speċjalment fuq l-qassis li ġejt abbużat. U s'issa kif smajtu l-sejħbi jitkellem, għadna ma smajna xejn speċjali. Il-laqgħa ta' sena ilu mal-Papa Benedittu 16 saret fuq talba tal-allegati vittmi stess. Madankollu jisqu li kollox sar għal għajn in-nies. Għall-ewwel kien hemm dik il-ċertu ħerqa ntqajna mal-Isqof, ntqajna mal-Papa u l-affarijiet dew mixin. Bad f'daqqa waħda ma smajna xejn. Iktar ġifieri dak iż-żmien naħseb iktar kien hemm ħafna weddiet. Għalija din sena moħlija minn meta ġie l-Papa li ntqajt miegħu. Sa llum sena moħlija. Għax kull ma bagħtu darba lejja u tajt ix-xhieda tiegħi wara 7 snin il-Kurja. Ma ġara xejn u f'jannar li għadda bat nittra oħra lill-Papa, personali lill-Papa, u naħseb laqqas mill-Papa ma semgħu għax qalilhom biex jagħmlu tribunal u sa llum għadna laqqas biss batu għalina reġgħu.